L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisuti mġburin hawnhekk dan il-jum tal-mulej madwar l-artal, nirringrazzjaw l-Alla ta' din il-ġurnata ġdida li tagħna u nitolbu jenna nifhmu l-kelma tiegħu u niltaqgħu miegħu fl-Ewkaristija. Il-liturġija tal-kelma llum tkellemna dwar din il-missjoni li Ġesu jibgħat lill-apostli tiegħu, ġifieri anke lilna. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija li llum ser nofruha b'suffraġġju għar-Ruħ Salvu Farrugia, ejjew qabel xejn nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' Alla u fi skiet ta' qalbna nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti rid turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jisqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamlu l-ġieħ. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-profeta Amos. F'dak iż-żmien Amasija, assis ta' Betel, qal lil-Amos: mur bniedem veġġenti, itlaq lejn l-art ta' Ġuda, u ħobżok kulu hemm, u ħabbar hemm, u tkomplix iżjed ħabbar ġo Betel, għaliex Betel santwarju tas-Sultan, it-tempju tas-Saltna. Wieġeb imbagħad Amos u qal lil-Amasija: jien m'iniex profeta, lanqas bin profeta, jien biss raj u nisbor il-ġummajs. Iżda l-mulej qabbadni minn wara l-merħla u l-mulej qalli: mur ħabbar lil poplu tiegħi Iżrael. Il-kelma tal-mulej, rodżu ħar lill-Alla, salm risponsorjali. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina, ngħidu flimkien: uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej li mhix għandar, qrib itassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-seb fartna, ngħidu flimkien: uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbowsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref, ngħidu flimkien: uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u slim fuq il-passi tiegħu, ngħidu flimkien: uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesi. Imbierek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li berikna kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba.
iddestinana minn qabel li nkunu għalih ulijiet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Ekko ġob l-rrieda tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija imliena fil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna il-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra tad-dnubiet skont l-għana tal-grazzja tiegħu. Bija fawwarna bl-erf u laqal kollu. U għarrafna l-misteru tar-rieda tiegħu, il-pjan li joġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-art. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Numri f'all-Evanġelju. Alleluja, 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 alleluja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu idawwa l-għajnejn ta' qalbna biex narfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien sejjaħ it-tnax beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tom is-seta fuq l-ispirti l-żjiena. U wissihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq li fil-ħatar, la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, ma li jilbsu l-riq u ma jxiddux żewġ ilbiesi. Għalilhom fejn tidħlu f'xi dar ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru trapp minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela jixandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej. Tal-in tal-Evanġelu. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellemna dwar tkompli anzi mal-ħadd li għadda, mal-Vanġelu tal-ħadd li għadda, ma nafx tiftakrux fejn Ġesu daħal jippriedka ġa pajjiżu u ma ġiex mill-qoħ. U l-Vanġelu tal-lum Ġesu jgħidilhom fejn titħlu f'xi dar ibqgħu fija jekk jilqgħukom, jekk f'xi post ma jilqgħukomx u ma jisemgħukomx jitilqu minn hemm. Mela Ġesu qed jitkellem fuq il-missjoni li ta' lill-Knisja, l-Apostli huma l-isfijiet tagħna. Issa aħna s-saċerdoti mibewtejn tal-isfijiet u għall-isqof jien nippriedka fisem l-isqof, jiena nwassal il-kelma talla fisem l-isqof u għall-isqof li jibgħat lis-saċerdot. Saċerdoti huma lid il-leminija tal-isqof, però l-mandat tjuli l-isqof. L-isqof li jista' jgħid li tippriedkax iktar għax qed tippriedka ħażin. Jista' jżomm li anke l-qudiesa huwa l-isqof li jibgħat. Alla bagħat l-apostli, Ġesu bagħat l-apostli li huma l-isfijiet jibgħatu lilna u intom ukoll għandkom din il-missjoni fil-ħajja tagħkom għax intom parti mill-Knisja. Jien din dejjem ngħidha u nixtieq li tidħol f'moħħna
Għax aħna kultant ma nitkellmu fuq knisja il-qassis u l-isquf. U aħna isna l-ispettaturi. Però intom ukoll parti minn din il-missjoni tal-Knisja. Irċivejtu din il-missjoni fil-Magħmudija. Ovvjament, jiena bħala saċerdot għandi responsabilità aktar, l-isqof għandu aktar. Għaliex qed ngħid dan? Għax aħna qegħdin fuq vjaġġ. Ġesu bagħathom lill-apostli fuq vjaġġ. Il-Lamos li qrajna fl-ewwel lezzjoni kien jaħdem fl-Eliqi, kien jħossib il-ġummajs. U x'in mar jippritka, is-sultan qalu itlaq li minn hawn qed iddejjaq lin-nies għax aħna rridu waslu messaġġ. Il-messaġġ mhuwiex tiegħi, jien ma wassalx il-messaġġ tiegħi. Il-messaġġ huwa l-Vanġelu. Jien ma nistax nippritka dak li hu naħseb li jiena u tajjeb, jiena wassal il-messaġġ mhux tiegħi ta' Alla. Issa mhux dejjem ikun mill-qoħ, fil-fatt għalinna Ġesu fil-Vanġelu, il-Ġesu ġimielu ma laqgħux f'pajjiżu. Għallhom ejjew immorru x'imkien ieħor. Mhux qata' qalbu Ġesu. Anzi sejjaħ l-apostli u tom l-istruzzjonijiet ejja mmorru x'imkien ieħor. Ejja mmorru kull imkien inxandru l-kelma t'Alla. U gustajtu lill-profeta Amos xin il-sultan batu l-barra għallu ġdejjaqt l-nis għallu isma, għallu jiena kull ma jien bidwita jiena ġejtu nwassal il-kelma mux tija jiena l-messagġir u anki aħna messagġira pero biex waslu dal-messagġ jiena l-isfijiet u intom Ġesu jatina l-istruzzjonijiet u jiena nixtieq kxin kontet niprepara dil-prit kif ħawassal dal-messagġ u ġini ġa moħħi jekk is-sajf aħna nsifru spiss speċjalment fis-sajf. U l-ewwel ħaġa l-iktar ħaġa li tagħtini fastidju jiena hija li nipprepara l-bagalja. Hawn min jibda jaħseb ġimgħa qabel, hawn min jibda jaħseb jumejn qabel u hawn min bħali fl-aħħar minuta. Ma nkunx ħansifer fil-ħodu f'nofs il-lejl nibda nitfa' l-affarijiet. Imma x'jiġrilek? Ma taħsebx minn qabel. Tispiċċa fil-5 ta' filgħodu tipprova toqgħod bil-qiegħda fuq il-bagalja biex tagħlaqha. Allura huwa importanti x'ħanpoġġu f'dil bagalja. Sa dan nixtieq napplika ħajja tagħna. X'qed inġorru fil-bagalja tagħna? Meta timla l-bagalja b'affarijiet żejda, titbażwar xi tkun is-safar xi jkollok iġġor ħafna affarijiet li ma jkollok bżonn. U ġieli tiġi lura u tiftaħ il-bagalja inġieli jiġrili hekk. Ara dan laqqas użajt, wara dan u tinduna kemm ġarrejt affarijiet żejda għal xejn. Illum drajna nippakkjaw kollox f'10 kilos biex ma ħallsux iktar. U Ġesu x'jgħidilna? Jgħid l-apostli jew naqra law. Ħanibgħatkom u jgħidilna dan il-preċiż kelmiet. U wissihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq ħlief il-ħatar, la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, imma jilbsu l-riq u ma jxiddux żewġ il-biesi. Għalfejn taħsbu li tagħna dal-parir Ġesu? Għax ikollna ħafna affarijiet fil-bagalja jippeżantaw jagħmlulna l-pis u nitilfu il-meta il-post fejn iridu naslu. Ikun ħsiebna aktar f'dak li qed inġorru milli fejn iridu naslu. Iridu nafdaw fil-providenza talla. Ġesu jridna nġorru magħna lilu f'moħħna u fejn irridu naslu. U jien għadt għalija l-ewwel wieħed wasal xi żmien illi forsi niċċekkja f'din il-bagalja tal-ħajja spiritwali tiegħi x'għandi żejjed. U nieqaf quddiem Ġesu niftaħ din l-imbirka bagalja u nara x'għandi żejjed. U bdejt naħseb qed x'għandi essenzjali f'dil bagalja u x'inhu li mhux essenzjali fil-bagalja ta' ħajti. X'għandi bżonn nimbattal. Dak li importanti, dak li mhux importanti. X'inhu l-prijorità ta' ħajti, pereżempju fil-ħajja tiegħi. X'qed inġor żejjed. Ħajti nipprogramma l-ġurnata jien 24 sija. Forsi qed nipprogramma aktar milli niflaħ. Illi nasal fl-aħħar tal-ġurnata bil-sini barra. Ma jkollix moħħ it-tfal, ma jkollix moħħ il-familja, ma jkollix forsi moħħ il-ġenituri anzjani tiegħi.
Għaliex? Għax għandi prioritajiet oħrajn f'ħajti. Forsi l-affarijiet materjali. Alla tani ġurnata 24 sija. Ħajti l-iktar 80-90 sena. Kif qed inqassam ħajti? Xi prioritajiet għandi? Fil-ħajja tiegħi. Forsi rrid innaqqas ftit mix-xogħol għax qed nesaġera, għax il-flus forsi saru l-iktar ħaġa importanti. Forsi għandi bżonn nistrieħ aktar. Nispiċċaw naħdmu s-sibt u l-ħadd ukoll. Xi priorità għandi? Il-familja hija priorità. Jew qed nasal id-dar u tant qed inġor affarijiet żejda li ma jkollix moħħu liedi, ma jkollix moħħ il-mara. Ma nagħtix ħin lill-uliedi. X'inhu żejjed fix-xogħol tiegħi? Forsi qed inġor ġlieda mal-ġirien ġewwa l-qalb tiegħi li m'hemmx bżonna. Xi ġlied fuq il-wierd li m'hemmx bżonnu. Xi ħsibijiet suspettużi li ma għandix bżonn inġorhom qed itaqlu li ħajti. Nintafa' fuq is-sodda u l-ħsibijiet ma jħallunix norqod. Kemm għandna affarijiet fil-bagalja li forsi qed itaqluna u ma jħallunix naslu fejn irridu naslu. Ngħaddu ġurnata wara ġurnata għajjinejn u mdejqin. Għax ma tajniex ħin lilna nfusna. Ma tajniex ħin it-talb dan u ta' li tagħti ħin lilek innifsek, tirrifletti fuq ħajtek, tirrifletti fuq dak li qed tagħmel u taqsam ma' Ġesu. U Ġesu jgħidilna tieħdux ħafna affarijiet magħkom, afdaw fija, afdaw fil-providenza tiegħi. Jien nieħu ħsieb għasfur li jinbeħ 1 cent u ma jmutx mingħajr ma jinkun naf. Xahra waħda jinkollha waqgħu tiegħi. Ma taqax minn raskom li ma nkunx naf bija. Ħalikom tmutu bil-ġuħ. U aħna x'nagħmlu? Niffangaw fix-xogħol għax naħsbu li anke jekk għandi miljun, anke jekk għandi 2 mhux biżżejjed. Mbagħad tasal 70 sena, mur għand it-tabib. U tgħid x'għamilt f'ħajti. X'kelli fil-valiġġa ta' ħajti jiena. Nirrakkontalkom storja biex tifhmuni u nieqafaw. Kont l-Italja businessman kbir, sinjorun. Kellu 8 tfal. Kienet imut għalli n-nisena ġa s-sodda, għalli 8 li trabbejt, għamiltom sinjuri, għalli ħadd minnhom ma jiġi jarani. Għalli però jien qatt ma kont dejjem meta trabbew għax kien ħsiebni fix-xogħol. Għalli ma ntihomx tort, għaliex ma jafunix. Għazbu ftit fuq din l-istorja. X'inhu huma l-prioritajiet fil-bagalja tiegħi? X'poġġej? Ma rridux nispiċċa fl-aħħar ta' ħajjitna bħali naqbes fuq il-bagalja biex nagħlaqha għax ma ħsibx minn qabel x'ħanieħu miegħi. Kont sejjer il-baħar u flok ħadd swimming trunks il-malja tal-hom, ħadd il-coat. U x'in nasal fuq il-bejġ ħammur nilbes il-coat tal-fer għax ħsibt nisejjer fuq il-muntanja, għax ma ħsibx, għax ġarrejt ħwejġ li żejda fil-bagalja tiegħi. Jew nasal f'nofs ta' triq u tajjin il-bagalja għax ġarrejt ħafna f'ħajti affarijiet żejda. Eżis ħuti fuq dan iridu nirriflettu. Dawn huma l-affarijiet li huwa l-mument li forsi nieqfu ftit nirriflettu fuq x'għandna fil-bagalja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqummu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu flimkien il-kredu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, Missier jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mlej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem.
salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza. U għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika u apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet ħajja ta' żmien li ġej. Jeżis nitolbu lill-Alla missierna biex jiftħilna qlubna u moħħna biex nisemgħu u nilqgħu fina l-kelma tiegħu fil-waqt li ngħidu mulej il-kelma tiegħek iddawlilna t-triq. Mulej il-kelma tiegħek iddawlilna t-triq. Tolbu għall-Ministeri tal-Knisja biex jilqgħu u jimmeditaw il-kelma tiegħek ħalli jxandruha bl-eżempju tal-ħajja u bil-predikazzjoni. Nitolbu mulej il-kelma tiegħek iddawlilna t-triq. Nitolbu għall-bnedmin li jfixklu s-saltna tiegħek biex jikkonvertu bil-qawwa tal-kelma li tirfed il-qlub. Nitolbu mulej il-kelma tiegħek iddawlilna t-triq. Għal kull min jaħdem biex itaffi l-ġuħ fid-dinja u għax-xjenzjati biex ikompli jiftħu l-imħuħ dwar il-bżonn ta' aktar rispett lejn il-klima u l-ambjent li fih ngħixu. Nitolbu mulej il-kelma tiegħek iddawlilna t-triq. Tolbu għalina l-koll miġbura hawn biex nifhmu li ma nistgħux inkunu nsara maturi jekk ma nisemgħux bil-fidi l-kelma li tiġi mxandra lilna. Nitolbu mulej il-kelma tiegħek iddawlilna t-triq. Kabbar fina mulej bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek id-disponibilità li nilqgħu iż-żerrija tal-kelma li inti tkompli tiżra fl-għalqa tiegħek li hija d-dinja ħalli tagħmel fina l-frott ta' ġustizzja u paċi u twassal lil kulħadd tas-saltna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerta li l-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek jew titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija tiegħu bi Kristu Sidna. Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax bid-demm ta' ibnek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu erġa' ġbart miegħek lil uliedek li jidnub kien xerred u bijiet minnek. U int, Alla wieħed fi 3 persuni, bil-qawwa tiegħek għadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispiritu Santu għat-tifħid tal-erf tiegħek bla qis. Għalhekk aħna lkoll nissibu mal-tajja tal-anġli
u verbi nfaħru ntennulek u ngħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs u lej Alla tal-eżerċiti smewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għola tas-smewit kbirek minn ġej fisem il-mulejt. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' Qudusija. Għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr. Birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax għoxbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isquf tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari li nitolbu għar-Ruħ Salvu Farrugia li għaleh qegħdin nofru din il-Qudiesa. Nitolbuk milej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid inti kif is-sema jekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Ma daħalniex fit-tiġrid iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbu mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, jiet l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħek, la tħarix lejn dnubietna, żdaħars lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, tiegħek slim u laqda li intrid fija, titgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulejn tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla. Dan hu l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
Nirringrazzjawk Ġesu li ġejt fil-qalb tagħna. Nitolbuk tieqaf magħna f'dan il-vjaġġ, f'din il-missjoni li inti stess tajtna. Tina l-grazzja li ma nġurrux magħna wejjeġ li taqluna iżda nafdaw fil-provvidenza tiegħek biex naslu ħdejk fejn inti ħlaqtna biex inkunu għalik. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu Nitolbuk mulej tatina l-grazzi li b'din l-Ewkaristija li rċivejna. Naslu dejjem qrib tiegħek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna. Għandna xi avviżi, appell għal diċenza fl-ilbies, nagħmlu appell biex meta niġu l-Knisja, niġu lebsin bil-bies jixraq lid-dar ta' Alla, altru qegħdin fejn il-baħar u altru qsejrin id-dar ta' Alla biex niltaqgħu miegħu fit-talb fl-Ewkaristija. Tobulkom għalhekk tobdu regolamenti dwar l-ilbies. Qoti tad-dem inħeġġu lil kull minnu f'saħħtu sabiex nhar il-Ħadd 14 ta' Lulju imur jagħti d-dem li huwa tant bżonjuż bejn it-8 u s-sija ta' wara f'sinar fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu l-karta tal-identità. Fakurkom ukoll f'dawn il-ġranet il-Mużew ta' Kamli Grima jkun miftuħ mit-3 sas-Sibt mid-9 sal-4 dutu festi mid-9 san-nofsija. Issa hawn il-Little Sisters of the Poor ħajamlulkom xi avviż li jixtuq jagħmlu. Nselmurkom. Sister Anastasia u jien Sister Marianna mill-Little Sisters of the Poor il-Ħamrun. Ħajna kuntenti li anke din is-sena li niltaqgħu magħkom biex imkien nitolbu u nistidnukom biex tgħinuna xi ħaġa offerta biex aħna issa nkomplu ngħinu fl-ispejjeż fit-tmexxija tad-dar. Għandna nieqgħu l-anzjani fid-dar nservhom b'imħabba u rispett sa tmiem il-ħajja. Fid-dar jinsabu 7 residenti li kemm jista' jkun dejjem naċċettaw dawk li għandhom dħul baxx u finanzjarjament ma jistgħux imorru post ieħor. Fid-dar jinsabu ħafna morda li għandhom bżonn ta' ħafna għajnuna u li għandna impjegati kwalifikati magħna biex bekk inkunu nistgħu nakkumpanjaw mill-aħjar l-anzjani matul il-ġurnata nofrulhom sigurtà u preżenza bil-lejl u binar. Bil-għajnuna tal-Alla tal-Provvidenza tiegħu, flimkien mal-għajnuna tagħkom u tal-benifatturi, nistgħu inkomplu l-appostolat bil-vokazzjoni tagħna. Li kien qegħdin nitolbu l-għajnuna tagħkom. Nirringrazzjawkom ħafna tal-offerta tagħkom, nagħdukom it-talb tagħna għalikom għall-familji tagħkom, skont l-intenzjonijiet tagħkom flimkien mal-komunità u mal-residenti fid-dar. Fit-tmiem il-qudiesa inkunu ħdejn bil-bin ta' barra biex nirċievu l-offerta tagħkom. Mulej berikna l-kol u grazzi ħafna lil kulħadd. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.